Il-kap nazzjonalista Adrian Delija ma sabx esponenti nazzjonalisti mill-fazzjoni tiegħu li kienu lesti jokkupaw karigi battala fil-Partit Nazzjonalista. Delija qed jiġi akkużat mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li mar lura minn kelmtu kellu jdur fuq id-deputat nazzjonalista Carl Mifsud Bonnici. Jien wara t-telf elettorali fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Adrian Delija qal li ma rridx li l-karigi fil-Partit Nazzjonalista jokkupawhom nies li jkunu deputati nazzjonalisti. Saħansitra Adrian Delija kien ipponta subbajh lejn Clyde Puli u qal li ma jridx li s-Segretarju Ġenerali ikun deputat nazzjonalista u fl-istess ħin jokkupa kariga fil-partit. U inti għandek is-Segretarju Ġenerali huwa deputat? Għaxina jidirli u aħna konna minna wkoll xi tibdil fl-istatut u minn dejjem kont ngħid illi ma jkunx tajjeb illi min ikun qiegħed u għatta wkoll kont tas-Segretarju Ġenerali li għad irid ikun hemm proċess fil-partit li jitħaddet fuq din ukoll. Konna semmejna jekk ikun hemm id-deputati Segretarji Ġenerali jew l-assistenti. Iżda Adrian Delija mar lura mill-pożizzjoni tiegħu u mhux talli ħalla lil Puli Segretarju Ġenerali talli dar fuq id-deputat Carl Mifsud Bonnici u sfurzah joħroġ għal kariga ta' President tal-Amministrattiv Nazzjonalista. Sorsi fil-kuraturi tad-Dar Ċentrali għallunna li Adrian Delija kellu problema kbira biex jipprova jħajjar lil ftit nies li għalileh biex jikkontestaw għal waħda mill-karigi battala li hemm bħalissa fil-Partit Nazzjonalista. Iżda l-unika wieħed li wieġeb għas-sejħa tiegħu kien Carl Mifsud Bonnici, veteran fil-Partit Nazzjonalista u wieħed mill-ftit deputati li qed jappoġġjah fil-miftuħ lil Adrian Delija u jgħid ċaru tont li Delija m'għandux jirreżenja. Iżda l-fazzjoni tal-ex kap nazzjonalista Simon Busuttil innominat lil Graham Bencini biex jikkontesta kontra Mifsud Bonnici. Adrian Delija kellu l-istess problema fl-eżekuttiv u rnexxielu jikkonvinċi lil Graziella Tart Previ biex tikkontesta din il-kariga. Fil-waqt li l-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil innominat lil Alex Perici Kalascione li kien tellaq kontra Delija fit-telli għal-kap u kellu l-appoġġ tal-istess fazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.